ma jtellaw jinniżlu r-Renju Uniti biex jaraw x'ħajamlu, ħajoħorġu jew mhux ħajoħorġu. Din il-ġimgħa ħassir elezzjoni, imma taħseb li din l-elezzjoni ħataffettwa id-deċiżjoni tagħhom nistaqsu naraw. Taf x'inhu Brexit? Ija, mela. X'inhu? L-Ingilterra ħadd titlaq mill-Unjoni Ewropea. Li l-Ingilterra telqu mill-Ewropa u mill-Unjoni Ewropea. Ingilterra ta' taħsibha jekk tibqax membru ma' l-Unjoni Ewropea. L-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Basikament huwa tip ta' ftehim biex l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Ija. X'inhu? Li l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea. Taf meta ħassir il-Brexit? Ilhom jipposponuha kieku, ma suppost naħseb meta Jannar jew le. Ma nafx. Ma naħsibx le. Le, ma nafx. Le. Għamelija f'Jannar. F'Jannar, xaġġek. Ifhem, ilhom iġebdu dati ġifieri essax m'hemmx data fissa. Tkun tfisser din għall-Ingilterra? L-Ingilterra mhix ser tibqa' tibbenefika mill-affarijiet tal-Unjoni Ewropea bil-ħabba tal-Common Market u anke minn ċerti affarijiet bħal leġislazzjoni u affarijiet hekk. Fem, ma naħsibx li għandha toħroġ. I mean, jista' jkun forsi l-ekonomija tbagħat inaqa'. L-ekonomija fejn ħadaffettwa ħafna. Jiżdied ix-shipping meta tixtri minn barra. U jisu il-pajjiż ħajbati għax jisu ħajġu maqtu ħallih. L-Ewropa wkoll naħseb li ħadbati għax issa anke ħafna studenti jitilgħu l-Ingilterra wkoll biex jistudjaw ħatkun iktar diffiċli għalihom naħseb. Ħadaffettwa naħseb iktar milli ħadaffettwa l-Ingilterra per se ħadaffettwa bħala businesses u bħala nies li jivvjaġġaw ta' spiss l-Ingilterra. Kif taħseb ħataffettwa l-Maltin li qegħdin ovvjament l-Ingilterra jew jistudjaw jew jaħdmu? Ifhem il-fatt li l-Ingilterra ħad tiġi meqjusa bħala pajjiż barra mill-Ewropa, naħseb anke biex tivvjaġġa ħad tkun daqsxejn iktar slassanti l-ħaġa, qabba l-viża u hekk. Jiġifieri fl-opinjoni tiegħi ma naqbilx magħha, ngħidu hekk. Jiena naħseb li bħala Malta ser nagħmlu forsi xi ftehim mal-Ingilterra. Naħseb ibatu naqa'. Naħseb ħadu dollilhom il-ħajja u ħajsibu aktar diffiċli biex jiġu Malta u hekk. Som ħajħossu maqtwin għalihom. Ħatkun aktar diffiċli u naħseb ħafna minnhom qas jibqgħu l-Ingilterra jkollhom immorru x'imkien ieħor. L-ismajt ma nafx l-istat tal-ekonomija ħataffettwhom u hekk mhux ħatkun iktar faċli eżempju tiraw li jgħixu hemm. Sa dil-ġimgħa ħassir elezzjoni l-Ingilterra. Taħseb li bl-elezzjoni ovvjament ħajsolvu din il-problema jew ma taħsibx? Hopefully jsolvuha għaliex issa ilha għaddejja naqra mhux ħażin. Nisperaw. Ilhom għaddejjin biha, ma naħsibx. Ma naħsibx, ilhom jagħmlu elezzjonijiet issa. Dejjem l-istess jibqa'. Fem skont min jitlek jitilgħu il-partitari li qed jissapportjaw din l-idea li joħorġu naħseb li joħorġu qabel tispiċċa s-sena, imma l-ġimgħa jew ftit wara. Nemmen li iva se posta tagħmel differenza. Kif taħseb? Għax naħseb il-fatt li ħajkun hemm risposta ma' dawk in-nies li ħajvutaw dwar x'iridu x'ma jridux. Naħseb kapaċitejn biex il-pajjiż jiddeċiedi finalment x'inhu l-aħjar għalihom.